Għad kbir ta' ħaddiema tal-protezzjoni ċivili għamlu sija twal jikkumbattu nirien kbar li ħakmu scrapyard li tinsab fi triq Garibaldi fil-qasam industrijali tal-Marsa f'sitwazzjoni mill-aktar delikata u f'ħinijiet anka f'xita qlil. In-nirien bdew għal-ħabta tal-10 ta' filgħodu meta f'ħakkatajn l-scrapyard saret ħuġġi nar bitħaħin kbar jidhru wkoll minn bosta lokalitajiet f'pajjiżna. Ħaddiema mill-kumpanija Biswit KPH Feed Mill ġew evakwati mill-ewwel bħala prekawzjoni. Min informazzjoni li kiseb One News minn fuq il-post jirriżulta li ħadd ma weġġa f'dan l-aċċident. Immedjatament fuq il-post marru wkoll għata uffiċjali tal-Pulizija minn Transport Malta u l-Leża biex jikkontrollaw it-traffiku kbir l-inġema e kif it-triq ewlenija ngħalqet miż-żewġ direzzjonijiet. One News seta' jsegwi b'reqqa din l-operazzjoni minn filgħodu. Imbagħad wara nofsinhar meta s-sitwazzjoni ikkalmat iżjed, tkellimna mad-direttur tal-operazzjonijiet fid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, Anthony Pizzani, li kien inkarigat mill-operazzjoni. U qalilna kif minkelli fil-bidu s-sitwazzjoni kienet bla kontroll, ridu jassiguraw li n-nar ma jibqax jinfirex, inkluż għas-sigurtà tal-ħaddiema li kienu fil-qilla tan-nirien. Kif wasalna fuq il-post, is-sitwazzjoni kienet gravi ħafna. Mill-ewwel bdejna nieħdu l-azzjonijiet minn naħa tagħna, naqalgħu in-nies, iktar nies, aktar bowsers tal-ilma u bdejna ndaħlu nies iktar mill-off duty tagħhom biex nissettjaw ħanibdew nittakkeljaw in-nar. Għall-ewwel iktar iffukajna kellna żewġ fabriki, waħda tal-ġwies u l-oħra bil-karti, recycling tal-karti, ma ridniex li n-nar jidħlilna hemm ġew. Iffukajna fuqhom, issa xirrajna li qiegħda under control bdejna niffukaw iktar fuq in-nar per se. Id-direttur kompla jispjega li biex issa in-nar jinsab taħt kontroll li minn barra li marru numru kbir ta' bowsers tal-ilma kienu diġà intużaw 10,000 litru ta' foam u se jkunu qed jintużaw ma' 8,000 litru oħra. In-nar ikkontrollajnieh, qed nitfawlu l-foam biex ma jerġax jagħmel reignition ukoll, fl-istess ħin ukoll qegħdin qabbadna l-ħaddiema li temmek tajnihom l-apparat tan-nifs biex qed inaħħulna l-materjal li hemm maqbud taħt il-ħadid. Ħalli xin jitfgħulna malar taħna nkunu nistgħu nxarbuh biex jekk nkunu nistgħu nikkontrollaw is-sitwazzjoni. Fi sfond tal-ħidma li għaddejja s-Sovrintendenza tas-Saħħa Pubblika appellat lil pubbliku li jgħix fil-viċinanzi biex iżomm mitwieqi u l-bibien magħluqin u jillimita l-ivvjaġġar mhux meħtieġ. L-espożizzjoni għad-duħan jista' jwasal għal diversi sintomi respiratorji u oħrajn fis-sistema tal-ġisem, inkluż sola, tuħ ta' nifs u ġieħ ta' ras u stordamenti fost l-oħrajn. Intqal li jekk wieħed jesperjenza minn dawn is-sintomi għandu jkuntattja s-servizz ta' telemediċina tal-kura primarja. 4 snin ilu fis-16 ta' Settembru tal-2021 l-istess scrapyard kienet ħadet in-nar fis-sigħat bikrin ta' filgħodu. Dakinhar ukoll kienet operazzjoni mill-iktar delikata li rat l-involviment ta' 29 purmpier u 11 vettura tad-dipartiment waqt li ntużaw 320,000 litru ta' ilma biex jintfew in-nirien.